Deċiżjoni dwar proposta dwar faċilitajiet fil-kumpless sportiv tal-Università ta' Malta ġiet posposta wara tħassib dwar postijiet ta' parkeġġ kif ukoll miżuri ta' użu rinnovabbli ta' enerġija. Il-proġett pospost jinkludi l-kostruzzjoni ta' Istitut tal-Edukazzjoni Fiżika u l-Isport b'6 courts ġodda tal-squash, showers u faċilitajiet anċillari, sports hall, kmamar tal-lectures, laboratorju ta' riċerka kif ukoll uffiċċji. Se tinbena wkoll stand fuq żewġ livelli għall-ispettaturi li takkomoda 600 spettatur bil-qiegħda fl-ewwel livell u 416 oħra fit-tieni livell. Se tinbena wkoll indoor track għal-ġiri, showers, laboratorji li analizzaw il-prestazzjoni tal-atleti kif ukoll żewġ kmamar għat-trattament u r-riabilitazzjoni. Dan fil-waqt li l-ground tal-futbol se jiġi rinnovat u madwaru se ssir track tal-atletika fuq standards internazzjonali. Fost it-talbiet li qed isiru hemm li l-proġett jinkludi parkeġġ taħt l-art biex bekk tittaffa l-problema ta' nuqqas ta' parkeġġ. Fid-dawl id-deċiżjoni ġiet differita, l-Għaqda Studenteska tal-Istudenti Demokristjani Maltin appellat lil partijiet konċernati sabiex kemm jista' jkun imexxu l quddiem din l-applikazzjoni fil-qafas tal-pjan strateġiku tat-titjib tal-istess università. Għalkemm jirrikonoxxu li l-parkeġġ huwa fattur problematiku fl-università, fi-stqarrija l-SDM tenniet li dan il-proġett m'għandux jinżamm lura fil-proċessi tal-ippjanar għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-istudent se jbati minn dan. L-SDM fakret illi ilha tambar dwar in-nuqqasijiet kbar tal-faċilitajiet sportivi preżenti lura sal-2016 permezz tal-kumpanija Bija Winner u permezz tal-Kunsill Studenti Universitarji appellat lill-amministrazzjoni tal-Università sabiex tmexxi b'dan il-proġett li joffri lill-istudent universitarju faċilitajiet state of the art.